Għad taħdem l-istess, mela per eżempju, jina bnidem meħin kollu nxej jeridi. Jina minix bil-qeda statiku bil-kem qed niċċaqla. Mela jina bħalissa qed nagħmel ċertu calories out, qed niċċaqla. Mela jina li forsi fiġiti, ħa naħraq aktar kaloriji calories out minn xi ħadd li jagħmel xogħol bħal tiegħi eżatt u għandu tendenza jibqa' aktar kwiet u kalm. Ma dik number one. Mela jina ma nistax ngħid jina u dak niklu l-istess. Kif jina qed naħraq aktar minnu? Għax fil-verità qed niċċaqla aktar minnu. Mbagħad hemm ċertu kundizzjonijiet fuq da tista' nkredin aktar Denis li anke ħajruk biex inti tikol aktar. Dak li jgħidulu l-leptin u l-grelin pereżempju dak li jkun ikollu aktar ġuħ. Jiġifieri waqt li l-final judgment huwa kemm kilt minus kemm ħraqt. Tajjeb jew bil-kontra. F'każ li inti qed titlef ix-xaħam, jekk taħraq aktar milli tiekol, naturalment qed taħraq ix-xaħam. Jekk tiekol aktar milli tiċċaqla, ħażidu. Naħdu naħseb dak huwa bażiku. Imma hemm hormones illi jħajru l-dak li jkun jiekol aktar u hemm hormones oħrajn illi ma jħallux il-dak li jkun jaħraq biżejjed, bħal pereżempju it-tajroid u naħseb taqblu miegħi illi nieħdu dan iċ-ċans biex inħeġġu l-dak li jkun min jissuspetta li għandu xi xubit tajroid jiċċekkja x'dik hija waħda mill-aktar hormones importanti biex naħarqu.